Studju mill-Università ta' Oxford eżamina t-tip ta' lingwaġġ li beda jidħol fis-sottomissjonijiet tal-industrija tat-tabakk u li eventwalment spiċċa fl-abbozz finali tad-direttiva tat-tabakk approvata mill-Parlament Ewropew aktar kmieni din is-sena. Skont l-istudju l-Kummissjoni Ewropea biddlet id-diskors tagħha b'mod sinifikanti bejn l-2010 u l-2013. Dan biex xaqilbet ħafna aktar lejn l-industrija tat-tabakk milli lejn gruppi li jippromwovu s-saħħa. L-istudju jikkonkludi li t-tibdil fl-abbozzi ħabat eżatt ma' lobbying sfrenat min-naħa tal-industrija tat-tabakk. Fi kliem ir-riċerkaturi hemm rabta bejn it-tibdil fil-politika f'dan ir-rigward u l-lobbying tal-industrija. Ir-riċerka bl-isem Tobacco Control tmexxiet mill-Università ta' Oxford, il-London School of Hygiene and Tropical Medicine u l-Università ta' Bath. It-tim ta' riċerkaturi użaw metodu kompjuterizzat imsejjaħ Automated Content Analysis. Metodu li bih osservaw id-diskors fi 3 abbozzi ewlenin li fihom kien hemm proposti għal bidla fid-Direttiva Ewropea dwar prodotti tat-tabakk. Eżaminaw ukoll 20 dokument minn 18 il-stakeholder li fihom ġew komunikati pożizzjonijiet differenti. Ir-riżulta li għal-bidu il-Kummissjoni Ewropea kienet aktar qrib gruppi li jħarsu s-saħħa, iżda sal-2013 dan inbidel għal kollox. Incidentalment dan ħabat mal-impjieg ta' 170 lobbyist full-time fl-industrija tat-tabakk. Fl-abbozzi kien hemm tnaqqis sinifikanti fl-użu ta' kliem bħal saħħa u twissija. Ir-riċerkatur David Stackler mill-Università ta' Oxford osserva li dan sar minkejja li kull pajjiż Ewropew iffirma konvenzjoni dwar il-kontroll tat-tabakk, trattat li kien żviluppat sabiex jipproteġi tfassir ta' politika mill-manipulazzjoni tal-industriji. Skont il-professur, dan kollu huwa sors ta' tħassib.